Aktar minn 60 qattus ta' kull razza qegħdin jieħdu sehem f'wirja tal-qtates fuq livell internazzjonali. Dawn jinkludu qtates Persjani, Bengals, eżotiċi b'ferqasir, Sphinx kif ukoll Siamiżi fost l-oħrajn. Barra minn hekk, f'din il-wirja qegħdin jieħdu sehem ukoll iżda f'kategorija li hom qtates domestiċi mingħajr razza fejn għandhom l-opportunità li jikkompetu kif ukoll jiksbu titli daqs qattus tar-razza. Din il-wirja li tittella f'lokanda ewlenija f'San Ġiljan hija waħda ta' livell internazzjonali organizzata mill-Organizzazzjoni Malta Feline Nights li hija organizzazzjoni affiljata mal-Assoċjazzjoni Internazzjonali ta' Qtates fl-Amerika. Tkellimna f'aktar dettall ma' Nefis Borġ Kaligari li hija waħda mill-organizzaturi ta' din il-wirja. Nemnu li kull qattus jisħaqlu l-aħjar ħajja, għandna sezzjoni fejn qed nagħmlu qtates għall-adozzjoni sabiex min jiġi hawnhekk u jadotta f'dan il-weekend jingħata wkoll starter pack biex jibda l-ħajja mal-qattus tiegħu free grooming sabiex nirringrazzja dak li jkun tal-li adotta ta' ħajja ġdida. Apparti minn hekk għandna wkoll sezzjoni tal-fnik sabiex min jiġi jżurna wkoll hawnhekk jista' jħalli tfal mal-fnik, mal-petting section, dinja tal-annimali ovvjament. Mistoqsija dwar il-kompetizzjoni ta' ssir fit-tmiem din il-ġimgħa, Nefis Borġ Kaligari qalet li kwalunkwe qattus kemm dak ta' razza kif ukoll dawk domestiċi huma fiċ-ċans li jiksbu titlu prestiġjuż. U fl-istess ħin qed nikkompetu b'diversi qtates li apparti qtates tar-razza hawn ukoll qtates domestiċi, qtates li x'darba forsi kienu f'santwarju, kienu fit-triq però birkura u l-imħabba, kull qattus jista' jkun sabiħ u jikkompeti mal-aqwa qattus tar-razza. Dawk kollha li matul il-jum tal-ħadd se jżuru din il-wirja li dħul għalija huwa b'xejn ser ikunu jistgħu jaraw b'għajnejhom il-ġmiel ta' dawn il-ħleqiet mimlija mħabba.